xejn għajr miżinformazzjoni hekk iddeskriva artiklu tal-Midja Nazzjonalista il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà illi kien intervistat waqt il-programm Viewva fuq l-Istazzjon Nazzjonali. F'dan l-artiklu ntqal li f'Malta żdiedu reati ta' natura vjolenti. Il-Kummissarju preżenta diversi ċifri li juru stampa differenti minn dik ippreżentata fl-artiklu. Dwar ir-reati ta' bodily harm huwa spjega li s-sena li għaddiet ġew irreġistrati inqas minn 1000 każ. Dan meta mqabbel mas-sena 2007 meta Malta rat l-ogħla rata f'dan il-qasam b'aktar minn 1200 każ irrappurtati. Dan ifisser tnaqqis ta' madwar 26% f'dawn it-tip ta' reati. Huwa ċaħad ukoll dak li ntqal dwar il-hold-ups f'pajjiżna. Skont iċ-ċifri tal-Pulizija, is-sena l-oħra ġew irreġistrati biss 20 każ. B'kuntrast madwar 20 sen ilu kienu jsiru madwar 60 serq vjolenti fis-sena, kważi 3 darbit aktar minn dawk irreġistrati fl-2025. Ta' min jinnota wkoll li dawn iċ-ċifri ta' qabel ġew irreġistrati fi żmien meta l-popolazzjoni kienet ferm iżgħar minn dik tal-lum. U forse jekk imorru ftit lura u niftakru, uħud minnhom kienu taħsibhom minn film ta' Hollywood kif kienu jsiru. Tajjeb. U 20 sen ilu kien hemm ħafna inqas nies u ħafna inqas turisti. Naturalment, jiġifieri aħna meta aħna nkejlu l-kriminalità f'pajjiżna nkejlu kemm in absolute terms bħala figuri u anke hemmhekk, jiġifieri meta naraw bħala figuri kienet fost lanqas rati kemm ilha tinżamm l-istatistika diġitali minn 1998. Il-Kummissarju reġa' tenna li Malta tibqa' fost l-aktar pajjiżi sikuri fid-dinja, fatt li mhux qed jisħqu fuqu biss il-Korp tal-Pulizija jew il-Gvern, iżda wkoll diversi esperti u indiċi internazzjonali li segwu mill-qrib ix-xejriet tal-kriminalità.